Il-205 anniversarju mit-twaqqif tal-Korp tal-Pulizija tfakkar b'qudies fil-Konkatedral ta' San Ġwan u pparata f'Misraħ San Ġorġ il-Belt. Wara li waslu l-Kummissarju tal-Pulizija, il-Ministru għall-Internu s-Sigurtà Nazzjonali Michael Farrugia u l-President ta' Malta George Vella skortat mill-Kavallerija tal-Pulizija il-President Vella spezzjona l-Gwardja tal-Unur u wara s-sokta iċ-ċerimonja li fakret it-twaqqif ta' wieħed mill-eqdem korpi tal-Pulizija b'ċerimonja li kienet ilha massir snin. F'kummenti ma' News il-Kummissarju tal-Pulizija Lawrence Cutajar qal li fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena il-korp għamel bosta suċċessi fil-ġlida tiegħu kontra l-kriminalità. Kellna bosta suċċessi, kellna suċċessi fejn tidħol speċjalment bit ta' droga, fejn tista' tgħid kważi, is-sena l-oħra kellna rekord. U f'daw is-6 xhur mixin biex dan ir-rekord niksruh taqbid ta' droga. Mistoqsi dwar il-viżjoni tal-Korp tal-Pulizija żmien li ġej, il-Kummissarju qal li bħalissa qed tiġi diskussa strateġija ġdida għall-Korp li għandha lan li tiffoka iżjed fuq il-prevenzjoni tar-reat. Qal kif għal dan il-għan inġib espert minn barra bilan li l-Korp jiffoka fuq il-Pulizija tal-Komunità kif il-Korp irid ikun proattiv u l-Pulizija tmur għand il-pubbliku minflok il-pubbliku jersaq lejn il-Pulizija. F'aħna nistgħu immorru aħna iktar mill-nies jiġu għandna, għax aħna importanti din. Aħna kellna da suċċessi f'dawn l-aħħar żminijiet grazzi għall-għajnuna u għall-fiduċja tal-pubbliku li dejjem wara fil-Pulizija. U li meta aħna tlabna l-għajnuna tal-pubbliku nista' ngħidlek hawnhekk li dejjem kienet waħda massiċċja. Is-Sur Cutajar qal li sal-aħħar ta' din is-sena t-taqsimiet ta' kontra l-frodi u l-ħasil ta' flus se jibdew joperaw minn bini ġdid bilan li dawn jikbru iżjed u jsiru iżjed speċjalizzati. Intant fl-omelija tiegħu Monsinjur Arċisqof Charles Scicluna qal li kultant hemm bżonn li s-soċjetà tgħin lill-Pulizija biex issir ġustizzja u semma kif meta tinqala xi trauma jaħseb dwar il-vittmi imma wkoll dwar il-ħaddiema li jaslu l-ewwel fuq il-post u jiltaqgħu ma' sitwazzjonijiet xejn feliċi. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.